Meta fl-2006 l-Gvern nida riforma fil-pensjonijiet kien hemm proviżjoni li laqtet lil dawk kollha li twildu wara l-ewwel ta' Jannar tal-1962 u jaqalaw aktar minn 17,000 euro. Kien ġie deċiż li biex dawn il-persuni li jikkwalifikaw għal pensjoni sieħa jridu jkunu ħallsu kontribuzzjonijiet għal 40 sena minflok 30 sena. U l-pensjoni tagħhom tiġi kalkulata fuq il-medja ta' dħul tagħhom tal-aħħar 10 snin minflok l-aħjar 3 snin mill-aħħar 10 snin. Dan apparti li l-età tal-irtirar żdiedet minn 61 għal 65 sena. Li ma kienx intqal ċar dakinhar kien li eluf ta' impjegati li għalaw aktar minn 17,000 euro kienu ser jibdew iħallsu bolla ola matul is-sena li għaddiet, din is-sena u s-sena d-dieħla. Fit-tweġiba l-mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Leo Brincat, il-Ministru Tonio Fenek ta' dettalji ta' kif eluf ta' impjegati u self-employed ser ikunu milquta din is-sena minn din iż-żieda fil-bolla. Impjegati li għandhom anqas minn 50 sena u jaqbdu salarju ola minn 380 euro fil-ġimgħa ser iħallsu 130 euro aktar f'bolla matul din is-sena. Fil-każ ta' self-employed li għandhom profit net li jaqbes 19,000 euro fis-sena, dawn ser jaraw il-pis tal-bolla jiżdied 190 euro. U għakkalkulat li impjegat li fis-sena 2010 kien jaqla 21,000 euro, sa' sena d-dieħla ser ikun ħallas mal-415 euro aktar f'bolla.